F'aġġornament ekonomiku li ħareġ fil-jum ta' tlieta, il-Bank Ċentrali nnota fatti pożittivi ta' rkupru fl-ekonomija Maltija matul it-tielet trimestru tas-sena l-oħra waqt pandemija. F'rapport dettaljat il-Bank Ċentrali qal li bejn Lulju u Settembru li għadda il-prodott domestiku gross żdied b'7.4% wara tnaqqis fl-ewwel żewġ trimestri tas-sena 2020. Dan it-tkabbir ġie riżultat fil-konsum privat fi żmien meta l-Gvern ta' l-ewwel round ta' vouchers wara li l-Prim Ministru Robert Abela kien ħabbar din l-injazzjoni ekonomika fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. L-indiċi tal-bank dwar il-kundizzjoni tan-negozju tieb marġinalment u r-rapport innota żieda minima ħafna fil-qatt. Fil-fatt skont stħarriġ tal-forza tax-xogħol kemm il-ħaddiema u l-impjiegi komplew jiżdiedu fuq bażi annwali matul Lulju, Awwissu u Settembru li għadda. Hawnhekk il-Bank Ċentrali jinnota kif fit-trimestru tal-2020 ir-rata tal-qatt ta' pajjiżna kienet kważi nofs tal-medja fiż-żona euro. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali jgħid ċaru tont li dan kien dovut l-aktar għal miżuri ta' appoġġ qawwi li tal-Gvern u l-mod kif in-negozji adattaw għal sitwazzjoni ta' sfida bla preċedent. Miżura ewlenija li salvat l-impjiegi kienet dik tal-għajnuna fil-ħlas tal-pagi magħrufa bħala il-Covid Wage Supplement. L-inflazzjoni battit ukoll matul it-tielet trimestru fil-waqt li l-finanzi pubbliċi anki jekk żdied id-dejn u d-deficit, il-qagħda fiskali ta' Malta baqgħet waħda favorevoli meta mqabbla mal-medja taż-żona euro. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali hawnhekk isemmi li l-pandemija laqtet id-dħul tal-Gvern u anki l-miżuri li saru biex jitwiżnu in-negozju l-familji ħallew impatt fuq il-bilanċ tal-Gvern.